laħja żmien huwa meta hemm tkun għadha żgħira, l-għaliex il-fertilità tal-mara huwa laqwa fl-aqwa tiegħu. Isu minn sentej tliet snin minn mindu l-ewwel jibda jiġiha il-period l-affari tagħha sakemm ikollha isu 30 sena. Wara l-età ta' 30 sena il-fertilità tal-mara tibda tonqos bit-2% kull sena. U meta tasal fl-età ta' 40 sena, naturalment il-fertilità tagħha tkun biex ngħidu hekk baxxa ħafna. Fil-iktar ma tikber il-mara dejjem jonqos iċ-ċans li toħroġ tqila.